Mustafa Abdel Wadud li ħadd ċittadinanza Maltija riċentement instab ħadd fil-Qorti Amerikana li froda miljuni ta' dollari u l-arrest relatat ma' dan il-każ ta' frodi seħħ biss f'inqas minn 4 xhur wara li ngħata ċittadinanza Maltija. Dan ġie żvelat minn The Shift News hekk kif minn stħarriġ li għamlet jirriżulta li fil-Gazzetta tal-Gvern tal-21 ta' Diċembru li għadda Abdel Wadud kien imniżżel bħala ċittadin ġdid ta' pajjiżna. The Shift News kienu bagħtu jistaqsu lil Identity Malta jekk iċ-ċittadinanza ta' Abdel Wadud issa tittieħidlu wara li feġġew akkużi serjissimi kontrih. Madankollu l-Aġenzija baqgħet totalment fil-muta. Wieħed ma jistax ikun jaf jekk Abdel Wadud xtara ċittadinanza Maltija jew ġabix minħabba li ġie naturalizzat. Madankollu l-Ministru tal-Affarijiet Interni Michael Farrugia għandu l-poter li jieħu ċittadinanza Maltija kif tgħid il-liġi ta' pajjiżna. Dan jista' jsir meta wieħed jinstab ħati fil-qorti u jeħel iktar minn 12 xahar priġunerija. Wadud li hu ex kap eżekuttiv tal-kumpanija Brash Capital wieġeb ħati għal diversi akkużi miġjuba kontrih, fosthom l-akkużi ta' frodi u li gideb lill investitaturi dwar is-saħħa finanzjarja li l-kumpanija kienet tinsab fiha u se jkun qed jaffaċċja 125 sena fil-ħabs. Fl-aħħar xhur l-iskema tal-beħ taċ-ċittadinanza Maltija kienet kritikata mill-Kummissjoni Ewropea hekk kif tista' twassal ħasil tal-flus, korruzzjoni u kriminalità organizzata.